il-prezentazzjoni u dedikazzjoni u ħanitolbu ma'kom ukoll dak kollha tissegwuna grazzi tas-sapportakom ħafna mill-aħwa qed tissegwuna minn ġewwa djarkom li intom parti minn dil-familja u nixtieqkom titolbu miegħi biex dan il-pulptu u dan il-palk dan il-stage niddedikaw diġà mill-nieħa darba oħra ta' ma ħanerġgħu nagħmluha wara kollox marra ma taraw id-dwal huwa lest l-effetti tad-dawl warajja huwa kollu lest u għandna kif kellna preżentazzjoni ta' dwal u l-mużika kienet verament sabiħa jekk Karla Iblajnu tal-Mulej u ħanitlob magħkom biex dan il-pulptu, dan il-palk u din il-binja tkompli tiġi użata biex il-kelma tal-Mulej tiġi mixxandra madwar Malta u Għawdex u Ġesu Kristu jkompli jiġi glorifikat fil-Amen. Missi għadis ingrazzjawk Mulej bħala l-poplu tiegħek u familja River of Love. Mulej u dawk li inti għandek li għandhom album għalik. Mulej illum niddedikaw u nikkonsagraw dan il-pulptu, dan il-palk u dak kollu li jsir fuq dan il-palk għalik Missi Qaddis. Nikkonsagraw mulej minn dan il-pulptu, minn dan l-altar mulej tiġi kompli tiġi mxandra l-kelma qaddisa tiegħek mulej Ġesu bil-qawwa, bil-qlubija u bil-qawwa tad-dilka tal-Ispirtu Santu biex mulej l-isem ta' Ġesu jkompli jiġi glorifikat f'Malta u Għawdex u madwar id-dinja kollha. Grazzi mulej ta' dawk kollha li ħadmu minn qalbhom biħġarhom u ħafna mulej sagrifiċċji. Mulej żgur inti ma tinsiex dawk li ħadmu mulej. Mulej biex dak kollu jisseħħ u jsir biex inti tirċivi l-aħjar għax ħaqek l-aħjar. F'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru fl-Iskrittura, morru fit-Testament il-ġdid. Morru fit-Testament il-ġdid. Halleluja. Ħamorru fl-ewwel Korintin ismawni, ħalli tippreparaw minn issa. L-ewwel Korintin kapitlu 12, fil-Ktieb ta' Romani kapitlu 12, Efesin kapitlu 4, u ħanaqraw skrittura wkoll waqt li intom fl-ewwel Korintin kapitlu 3. Kulħadd imur hemm flimkien. Halleluja. Il-messaġġ tal-lum nixtieq nabbonah nikkomplementah ma' dak li sar. Xi kultant jiena meta ma kontx għadni kelli ċertu għarfien tal-kelma, kont ngħid imma dak li jsiru fil-binjiet, u tempji, dawn huma bżonn jużi għal dawk li intom għandhom lill-mistoqsija. Infakkarkom li it-tempju tal-Alla fit-Testament il-Qadim, ovvjament aħna fit-Testament il-Ġdid it-tempju tal-Alla huwa aħna. Imma ovvjament il-binjiet tal-mulej, jiena nemmen li l-mulej jistħoqlu l-aħjar, jistħoqlu l-isbaħ, jistħoqlu għax wara kollox id-dinja kollha hija tal-mulej u Alla ħalaqa għall-glorja tiegħu. Amen. U għal dawk li intom forsi tinsew, Alla t-tempju tiegħu fit-Testament il-Qadim għamlu indurat bid-deb bl-ikdar ħaġar prezzjuż u lussu u wara kollox huwa tal-mulej. U jiena nemmen li l-aħjar għandu jingħata lill-mulej, mhux lid-dinja jew lid-demonju iktar u iktar. Amen. Imma illum xtaqt nabbona dak li għadna kif rajna jseħħ madwarna, id-dedikazzjoni u preżentazzjoni u x-xogħol li sar, ma anka mal-messaġġ mill-Bibja. Believe it or not, apparti li dawn l-affarijiet jeżistu fl-Iskrittura u Alla jieħu glorja meta binja tiġi msebħa biex il-poplu tal-Alla li wara kollox Alla tiġathom l-aħjar il-libnu, Alla wkoll jagħtina l-aħjar f'din id-dinja għall-glorja tiegħu. Amen, halleluja. Fl-ewwel Korintin kapitlu 3. Fl-ewwel Korintin kapitlu 3. Illum il-messaġġ huwa fuq il-ministeri, amministrazzjonijiet u doni u sejħiet. Il-kol kemm aħna fis-saltna kull minu vera Kristjan għandu sejħa fuq ħajtu. Kollha kemm intkom għandkom sejħa fuq ħajtkom. Kulħadd huwa msejjaħ biex imett idu f'xi erja, f'xi amministrazzjoni, ministeru fis-saltna. Ma ħadd li huwa msejjaħ biex jagħmel xejn, ma ħadd. Kulħadd huwa msejjaħ biex jagħmel xi ħaġa, però hawn ministeri ta' ġewwa. Il-Ministeru tal-Intern. U hawn il-Ministeri tal-Affarijiet Barranin. Ta' barra minn hawn, ta' barra minn hawn mhux għax jiġifieri għax inkeċċex jagħdem biss. Jiġifieri ministeri li huma ministeri fih dan il-Knisja ġewwa u ministeri
fih dan id-dinja li huma mibgħuta mill-Knisja. It-tnejn jeżistu fis-saltna. Meta jiena kont evangelist, meta jiena kont tajt ħajti lil Kristu, jiena il-sejħa li bdiet tispikka fil-ħajja tiegħi kienet l-evangelizmu. U kont immur ġieli konna mmorru nħabtu fil-bibien barra Malta ma tkunx l-Amerika, ġieli ovvjament naħdu ma' knisja, immorru nevangelizzaw il-neighborhood, il-knisja. U konna ġieli morru nħabtu bibien, ngħidulhom fuq l-imħabba ta' Kristu, jew nkella morru fit-toroq nevangelizzaw, jew kemm minnkom tagħmlu dan ix-xogħol. Kemm minnkom tagħmlu xogħol dan ix-xogħol, tmorru tagħmlu xogħol ta' evanġeliżmu fit-toroq, olidejkom. Naf li bosta minnkom tagħmlu dan ix-xogħol, tmorru tevanġelizzaw fit-toroq. Imma ħafna minnkom ma tagħmluhx. Issa, tifhmunix ħażin, kollha kemm aħna mibgħuta. Kollha kemm aħna mibgħuta, Ġesu jgħid lid-dixxipli kollha, morru x'għandu l-Evanġelu mad-dinja kollha, kull min jemmen jitammet isalva, kull min ma jemminx jiġi ikkundannat. Mark kapitlu 16-15-20. Sawa, kollha kemm aħna mibgħuta, imma kif aħna mibgħuta, mhux kulħadd l-istess. Mhux kulħadd imur l-istess. Hawn min, pereżempju, meta jiena kont nagħmel xogħol evanġelistiku, ma kellix xogħol pastorali, llum xogħol tiegħi huwa pastorali. Jinkludi evanġelizzazzjoni, imma huwa xogħol pastorali, hemm xogħol profetiku, hemm xogħol apostoliku, jinrikjedi ħafna iktar issa qasmiet ta' ministeri. U meta jiena kont evanġelist, taf x'kont ngħidilhom il-ħuti taf kif kont inħares lejha l-Knisja? Kont kont inħares lejhom il-Kristjani, imma għaliex ħafna ma joħorġux evanġelizzaw. Kemm hawn minnkom dawk li jidhom toħorġu evanġelizzaw ġieli wadi. Come on, kunu onesti. Ġieli tgħidu għaliex il-Kristjani mhux qed jevanġelizzaw fit-toroq. Ħanejdu kollha suppost għandkom tagħmlu għadi, però mhux kulħadd taħoss dik il-ġibda li jagħmlu hekk. Kollha nevanġelizzaw għax inti fid-dinja tiegħek, fix-xogħol tiegħek, fil-kumpanija li taħdem, fuq il-business li taħdem, dak huwa id-dinja tiegħek. Hemmhekk ilħaq in-nies ta' Kristu, jekk inti taħdem fil-bini, jekk inti taħdem ġo uffiċċju, jekk inti taħdem ġo grocer, jekk inti taħdem ġo parlament, dik hija d-dinja tiegħek li inti mibgħuta biex tilħaq. Amen, mhux bil-fors li bil-fors tmur tevanġelizza fit-toroq. Għax inti d-dinja tiegħek mhux it-toroq biss, għandek id-dinja tiegħek. Tifhmu? Meta allura ħafna minna, pereżempju jiena kont inkluż, meta jiena kont is-sejħa tiegħi prinċipali kienet evanġelizzazzjoni, kont ngħid imma għaliex il-Kristjani ma evanġelizzawx, ħadd ma tivanġelizzax li fien u tliet oħra. Ma fil-veru sens tal-kelma kien hemm ħafna iktar qed jevanġelizzaw milli kont jiena wer. Ma kienux qed jagħmluha bl-istil tiegħi ta' triq. Kienu qed jagħmluha fuq fid-djar tagħhom, kienu qed jagħmluha jiġifieri fuq ix-xogħol tagħhom, kienu qed jagħmluha mal-familjari tagħhom. Mela l-evanġelizzazzjoni kienet għaddejja, qed tifhmuha? Qed tifhmuha? Issa, jiena mhux qed ngħidilkom li bil-forsi du tażlu, imma kulħadd għandu il-mibgħut, the way they are sent, they're different. We are all sent, but the way we're sent is different. Qed tifhmuni d-differenza? Pereżempju, aħna ħansemilkom xi ministeri fil-Knisja ta' River of Love, mhux kollha, xi minnhom. Pereżempju, għandna hawnhekk għandna l-greeters. Kemm inkom li intom greeters, u li dikom li intom greeters. Ġieli qed bejnek u bejn ruħek jew bejnietkom. Għaliex għandna bżonn iktar greeters, passer, għaliex ħadd ma tgħin mal-greeters. Ġieli qed di? Il-greeters, ġieli qed tkun onesta sister, alleluja. Imma allura tibda taħseb għax inti qed taqdi bħala greeter u grazzi mulej li taqdi daq greeter, tibda taħseb li kulħadd għandu jaqdi greeter. Ġieli notajtu? L-ashers, dawk li intom ashers, u li dejkom dawk li intom ashers. Brother Ġieli qed ġo qalbek, kif mawx iktar ashers? Għandna bżonn l-ashers. Bingo! Eżatt, qed jgħid li għandi kif tkellimta ma' ħadd ieħor issa nofsilu, għandna bżonn l-ashers. Vera, u nħeġġiġkom intom li intom parti minn din il-Knisja, li intom tmiddu idejkom, tivvolonterjaw f'xi tip ta' ministeru. Hemm bżonn il-greeters, hemm bżonn il-ashers. Imma għaliex mhux kulħadd jidħol ikun asher, ta' kemm faċli tkun asher. Għax wis probabbli, ovvjament ikun hemm ta' wkoll dak li jgħidu l-was spiritwali u ma tantx involvu ruħhom ukoll. Imma hemm min għax ma jħollsux dik huwa l-ministeru tiegħu. Qed tifhmuha? Ħantikom eżempju ieħor. Tfal Children's Ministry, kemm ġieli jgħidu li pastor għandna bżonn nies fil-Children's Ministry. Kemm inkom tafu li għandna bżonn fil-. Ismintom kollha tal-ma suppost kollha fil-Children's Ministry.
jew m'intomx. Għax mhux kulħadd imsejjaħ Children's Ministry. Qed tifhmu? Jiġifieri, dawk ta' Children's Ministry jibdew iħossuhom li għandhom bżonn ikun hemm iktar jaħdmu fi Children's Ministry u nifhimhom għax hemm il-bżonn. Dawk li pereżempju jċemplu n-nies, passer, għandna bżonn iktar nies u jgħidu jċemplu l-aħwa dawk li jċemplulhom jsegwuhom. Kemm minnkom tagħmlu dak ix-xogħol u jdejkom dak li tagħmlu dak ix-xogħol. Amen. U ġieli tgħiduli intom stess tgħiduli passer għax għandna bżonn iktar nies iċemplu n-nies. Għaliex ħafna ma jagħmluhiex dik? Mhux għax m'għandhomx jagħmluha, għax huwa tajjeb li aħna nieħdu ħsieb il xulxin u għandkom iċċemplu lill-aħwa tinkoraġġu lil xulxin, imma għax hemm ħafna ma jħossux dik il-ministeru tiegħu. Qed tifhom kemm intom kwiet illejl aħwa. Qed tifhom? Pereżempju, prison visits għandna ministeru immorru naraw il-ħabsin. Pastor, israjdilhom il-Knisja ħajġi ħadd ma jrid jiġi għall-prison għal dawk immorru naraw in-nies fil-ħabs, ħadd ma jrid Sena, jista' jkun hemm nuqqas ta' hemm las ukoll, imma wkoll jista' jkun għax hemm min ma jħoss li dik hija s-sejħa tiegħu. Qed tifhmu? Allura qed innotaw li kull ministeru jaħseb li għandu jagħmel il-ministeru tiegħu. Qed tifhmu xi ħaġa? Xi ħadd ieħor cleaners, pastor jgħid il-cleaners, pastor jgħidilhom il-Knisja jiġu jgħidu ngħid natfu. Ejjew natfu aħwa. Jew għalmenu tħammġux. Dak ministeru li għandu jkun ta' kulħadd ma jħamġux għalmenu, jekk ma tiġix tnaddaf għalmenu ħadmiġ. Imma ħanilkom aħwa, hawn nies, number one, kull ministeru tagħmlu ċertu element ta' sagrifiċċju. Imma hawn nies li jħobbu jnatfu. Sewa, imma hawn nies ukoll inatfu u jagħmluha b'sagrifiċċju. Imma hawn nies li ma jħossuhom dak il-ministeru tagħhom. Dawk li intom ma tħossuhomx li intkom il-ministeru tnatfu għalmenu nispero tħossu l-ministeru tagħkom huwa wkoll ma tħamġux. Amen għax inkella mhux fair. Imma x'qed ngħidilkom qed insemmihomkom waħda. Prayers, pastor, għandna bżonn iktar nies imexxu fit-talb, għandna bżonn iktar nies jiġu fit-talb. Issa naqbel magħha li l-Knisja tagħha kollha tiġi fit-talb? Naqbel magħha li Ġesu qalilna lil kol kemm aħna u rridu niġu għat-talb? Imma min ma jiġix għat-talb ura dak fisser qatt ma jitolbu. Mhux qed niġġustifika li ma jiġix għat-talb għax jiena nemmen fl-għaqda fit-talb. U narawha fl-Atti tal-Apostli kapitlu 3, kapitlu 4. Amen nemmen fl-importanza tax-xirka u nitolbu fl-imkien. Imma hawn nies li forsi minħabba xogħol, hemm dawk ukoll li mħabba las, u hemm dawk li nħossuhom tqal. Forsi jistħu. Issa inti bniedem li jistħi, għejdli kif bil-fors ħadd paġġieħ jitlob u jmexxi t-talb. Jista' jagħmel l-effert, imma jista' jkun ukoll għax mhux dik is-sejħa tiegħu, mhux li ma jitlobx għax nitolbu kulħadd is-sejħa tagħna. Qed tifhmu? Imma li forsi jmexxi t-talb. Trasport, pastor, għandna bżonn iktar trasport, għandna bżonn iktar in-nies. Imorru għan-nies. Per eżempju Carlos li hu ħsieb it-trasport, kemm minnkom ġieli tgħaddu għan-nies jew tmorru għalihom jew twasluhom. Kemm jgħiduli dawk li waslu n-nies? Jgħiduli pastor, jgħidulhom il-Knisja ħajmorru għall-aħwa. Issa, aħwa. Għamluhom daw kollha affarijiet li tistgħu tagħmlu fil-Knisja. Imma għaliex mhux kulħadd jagħmilha? Once again, dejjem ħajkun hemm l-element ta' xi wħud li ma jirdux full stop. Imma għax hemm ukoll min ma jħoss li dik hija s-sejħa tiegħu. Issa, nispera li ħadd ma jagħmel b'xi mod ta' assista dażili mill-kuraturi ta' moħħi li xi Kristjan jgħid inħobb il-Kristu u mbagħad ħuħdeh laqas jgħaddi għalih. Imma hemm min li imur jieħu pjaċillena tiegħu, imur joqgħod ifassal in-nies. Mhix burden għalih. Hija parti mill-Ministeru. X'qed ngħidilkom dawn l-affarijiet? Trasport, leaders ta' ċertu ikunu responsabbli. Singers, għandna bżonn il-kantanti, ma bżonn make sure li jekk inti ħadd tidħol fil-kanta f'kanta, Halleluja! Pastor jgħidilna għax għandna bżonn il-kantanti, għandna bżonn il-mużiċisti. Jekk jiena ngħid il-Jazzbond jew ngħid il-Matthew, pastor jgħidilhom għax għandna bżonn il-mużiċisti, għandna bżonn il-kantanti. U vera! Imma hawn min li m'għandux dik mhux il-Ministeru tiegħu. Mela f'kull ministeru hemm il-bżonn. Amen. Halleluja. Issa ħanorikom skrittura l-ewwel Korintin kapitlu 3 morru hemmhekk. L-ewwel Korintin kapitlu 3. Qed taqbdu xi ħaġa s'issa? Vers 8. Tgħidlek,
Pawlu jgħidha l-kliem. Ups, naqraħħa bil-Malti. Bil-Malti ħanaqrawha flimkien. Ok, l-ewwel Korintin 3 vers 8. Xorta waħda huma dak li ħawwel u dak li saqqa. Kull wieħed jieħu l-ħlas li ħaqqu skont ma ħadem. Hawn nies hawn bħal marajna qabel il-messaġġ li għandhom they're very artistic. U nies li bnew dal-pulptu għax huma nies artistiċi. Issa, Noel ġili għalli, pastor għanna bżon min jgħina fuq daw il-palk. Għanna bżon, jew Roman, għanna bżon min jgħina fuq daw l-affer. Imma u nis li mandom ġek il-sejħa. U laqqas għandhom dik il-kapacità. Allura għalek kulħadd fuq il-ministeru li għalla tak. Qed tifhmu? Issa taf li inti hawn nies li pereżempju xogħolhom jieħdu pjaċir imorru mat-toroq. Hawn nies li xogħolhom jieħdu pjaċir li pereżempju imorru għat-tawħin ma' dak li jkunu u sa ċertu punt kulħadd għandu jagħmilha, imma mhux kulħadd inqal għaliha dak li jgħidulu discipleship. Issa, hawn min għandu l-ministeru ta' jieħu pjaċir jagħmlu discipleship, they get out of their way, joħorġu u jmorru jagħmluha. U kollha għandna nagħmluha sa ċertu punt. Imma min li dik hija l-passjoni tiegħu. Qed tifhmuni aħwa? Hello, anybody home? Qed tifhmuni? Hawn min li dik hija l-passjoni tiegħu. Imma min li ma jinqalax. Li ħijara li tini biċċa ċarruta, tini ħanimsaħ u nagħmel kull imkien politu għax inhu pjaċir nara l-indafa. Infatti taf xi tallimti frati għaj. What you're passionate about reveals where your calling and your assignment is. Ħanarġa' ngħidha. What you are passionate about reveals where your assignment is. Per eżempju, hawn nies ġieli ngħidulhom taqsam kelma, lex naqsam kelma u nagħtini nimmuta. U mbagħad nitlajna u naqas nista' naqaf titkellem. Għaliex? Għax l-għana tiegħu jew l-għana tagħha tisma' li nitkellem, praise God, sakemm ma nifsirx il-kollu, sewwa. U ma tiġix tgħidli nitkellem jien pastor, ma tafx nitkellem jien. Li tafxini pastor għatili naqra sound għax jiena dik il-passjoni tiegħi nuħu picture is-sound. Praise God! Għandna bżonn is-sound! Għandna bżonn il-video, għandna bżonn l-editing, għandna. Mela kulħadd il-passjoni tiegħu fejn il-passjoni tiegħek Alla tjorik hemmhekk inti msejjaħ. Qed tifhmu? Halleluja! Għalhekk Pawlu fl-ewwel Korintin kapitlu 12 jitkellem kif il-ġisem ta' Kristu aħna kollha organi. Hawn min huwa wedna. Ma tantx insemma tabi ħadek Sewa, hawn min hu wit. Hawn min hu siq. Hawn min hu għajnej. Hawn min hu mnieħ. Sewa, di tajba tal-ibnieħer. Għax hawn nies li ma nxommux. U mux ma jxommux għax ma jxommux ir-riħat. Imma letteralment jaddilhom xi ħaġa quddiem għajnejhom, x'kien dak? Ma xejn tara. Ma xejn qed tara ma xammewix. Qed tifhem? Hawn nies li huma ħal. Hawn nies li għandhom iżjien u iżjinhom twil. Qed tifhem? Jiġifieri kulħadd għandu biċċa mill-ġisem. Issa hawnhekk tidħol hawnhekk fejn tidħol kull organu jrid jagħmel is-sagrifiċċju tiegħu. Li inti issa rajt isem bil-inti l-sien u taf titkellem u inti ħal u taf tkanta u inti naf qid u taf taħdem ix-xogħol. Issa hawnhekk jiġi kif jgħidu bil-Malti, issa hawnhekk kif jgħidu where the rubber meets the road. Li kollha jridu jaħdmu u joperaw 8 feet. F'armonija. Qed tifhmu aħwa differenza? Qed tifhmu il-kunċett? Għax aħna fil-ġisem ta' Kristu hemm ministeri, hemm sejħiet, hemm doni, hemm amministrazzjonijiet. Mela jekk huma kollha differenti, tippretendix il kulħadd ħajkun evanġelist fit-triq? Kollha għandhom jevanġelizzaw jitkellmu fi Kristu meta jiġi l-opportunità? Iva. Kollha għandhom bżonn jitlolbu għax hekk suppost aħna nitolbu? Iva, ma mhux ma tqabbadix ħadd mexxilek prayer group dik. Tifhem? Jew da, għax mhux dik is-sejħa tagħha. Issa,
Jiena mhux qed ngħidlek li ma nkunux open li nitgħallem u nimraħ, pereżempju jiena meta kont għadni rejma kont għamilt żmien naqdi f'ministeri li mhux neċessarjament ħassejtni li għandi xi sejħa partikolari għalihom għax kull mont hemmhekk biex staġun nagħti daqqatit. Qed tifhem inti pereżempju ħa nitkellem għat-translators. Tifhem, inti tgħidlina m'għandix il-Ministeru ta' Translator, imma jekk inti taf titkellem bit-Taljan tajjeb jew bl-Ingliż tajjeb. Inti jekk qed tgħin qed tagħti servizz ministeru. Tifhem? Issa Alla forsi illum m'għandniex, allura itħabbes għalija inti. Issa Alla forsi għallem il-ħadd ieħor li mhux biss jaf jitkellem bit-Taljan imma hija l-passjoni tiegħu jew tagħha li jagħmlu translation għax dak huwa ministeru. Qed tifhmuha. U da kollu din hija l-biċċa xogħol hawnhekk tidħol il-maturità issa fejn da kollu jridu jaħdmu kollha 8 feet. F'armonija. Amen. Għalhekk inti m'għandek għalfejn tipprova tkun bħal ħadd għax inti uniku. Inti uniku. Inti kun l-iktar bħal Kristu. U fejn jiena nimita l-Kristu kun bħali. Pija, int kun bħal Ġesu. Għax Ġesu aħna kollha membri importanti. Imma jiena postu jiena ma niswa xejn tant għandkom ma nibżonna l-Knisja li m'għandkom bżonni li għandna bżonnok. Għandna bżonnok. Kolħadd hemm bżonnu fil-ġisem ta' Kristu, m'hemm ħadd m'għandux valur jew m'għandux post fejn jista' jaqdel il-mulej. U hemm ministeri li jaqdu lil-mulej f'ġewwa u xogħolhom biss ġewwa, u hemm ministeri li huma xogħolhom huma fuq barra u xogħolhom huma biss fuq barra. Meta jgħidlek fuq barra mhux jiġifieri qatt ma tarhom id-dar tal-mulej ta'. Qed tifhmu? Imma pereżempju ġieli qalu li pereżempju, tgħidlu passer pereżempju dik jew dak. Dak kif qatt ma pereżempju jgħin xejn fil-fellowship. Sister, inti taf li dak kollu evangelizza u jressaq in-nies lejl il-mulej u jibgħathom River of Love u jġibhom miegħu. Qed tifhmu? Għax kull ministeru jaħseb li kulħadd irid ikun dak il-ministeru. Bħal min jaħdem jenaf bħal għaxer, passer, id-dom ikunu għaxer, sanna bżonn għaxers. Per esempio, meta jiena kont għadni rejma, jiena kont nħobb inkanta. U kont niġi f'konflitt. Għaliex? Għax kont nħobb nevangelizza. U kont nħobb nkanta. Imma kont naf li jekk nkanta ma nistax noqgħod nevangelizza. Mela jew ħankanta, għax jekk inti ħadd kanta titmur għal rehearsals tal-kant, titkun hemmhekk qabel u konnu pjaċir. Imma mbagħad ma nistax nistieden nies għall-Knisja, għax jiena meta nistieden xi ħaġa ġiex kont nagħmel. Ngħaddi għalih, inġibu miegħi. Ħanġibu hemm xi sati qabel miegħi. Qed tifhmu? Allura mbagħad inti tiġi f'konflitt meta tiġi hekk. U bħalma tgħid l-Iskrittura lil min Alla ta' ħafna jirrikjedi minnu l-mulej. Amen, jekk Alla ta' don u min tistużaħ, inti tista' tirrenda kont Alla ta' dak il-kont minn tistużaħ. Imma jekk tak tnej użhom ukoll it-tnejn. U xi kultant ħanilek fl-esperjenza tiegħi u anke Bibbja. Number 1 kulħadd għandu jkun f'xirka, dik żgur. Fil-Bibbja kollha l-evanġelisti, l-profeti kollha kienu jixxirku. Morru waraw il-Knisja ta' Antiokkju, kapitlu 13 tal-Apostli, u l-profeti kienu jkunu hemm, l-allima jkunu hemm, l-apostli jkunu jixxirku. Ma jgħodux jagħmel ħin kollu ma iridu jmorru evanġelizzaw. Imma mbagħad interessanti, fl-Atti tal-Apostli kapitlu 6, x'tgħidlek l-Iskrittura? Li l-Apostli qalu għażlu minn fostkom 7 irġiel li huma mimlin bil-fidi u mimlin bl-Ispirtu Santu biex jagħmlu l-mirakli, hux vera qal. Le, biex jirranġaw l-imwejjed. Tajba di. Mela anke biex tagħmel xogħol naturali fil-Knisja, ukoll trid tkun talla mimli fidi u bl-Ispirtu Santu, mela dak li kaċċixxjatan u jfejja il-morda fit-triq. U dak li fid-dar tal-mulej jirranġa s-siġġijiet, jagħmel il-bnadar tajbin, jagħmel il-pulptu bellezza ukoll huma mimlija bl-Ispirtu Santu. Alleluja. Amen. Għax Alla juża lil kulħadd, juża d-doni kollha. Amen. Għalhekk inti jekk tara l-ħuk jagħmel għataxer jgħidu proset brother, thank you tal-li taqdi l-Knisja u taqdi li bħal għaxer. Grazzi brother li inti evanġelist u d-don tiegħek jispikka li inti evanġelist. Inti ġiddi tal. Inti burġib l-arwieħ, ġibhom law u ġibhom hawnhekk ħajsemgħu l-kelma ħajsaħħu. Qed tifhem? Tipprovax inti immaġinaw. Sajjiet. Inti sajjiet jekk huwa sajjiet tajjeb. Titfawx wara l-bar jiqbih il-ħut tifriżat.
Għax illum ikollok il-ħuda friżat u għada ma jkollokx ħut. Qed tifhmu? Allura inti f'kollox għandek dak li jaqbad il-ħuta. Għandek dak li jnadda fil-ħuta. Għandek dak li jsajjar il-ħuta u għandek dak li jkoll ħuta jien. Alleluja! Ma jistax kulħadd jistad biss, kalaqat ma nikluħ. Dan huwa l-erf tal-la bis-setat nindukom aħwa. U ħanorikom skrittura, morru fit-tieni, morru fl-ewwel Samuel 30. Għax qudiem il-mulej, kulħadd ħajjirċievi l-istess premju. Per eżempju, jiena naf li hawnhekk hawn aħwa li tgħix kemm jagħmlu xogħol f'din id-dar. Għandna bżonna din id-dar. Alla jrida binja għal-poplu talla. Jrida jew le? Kun 4 tintaqaf f'kamra tas-salott mod. Imma tkunu 400 f'kamra tas-salott ma dolu x'għambad. Qed tifhmu hija. U apparti minn hekk inti f'binja fejn hemm ċentru binja, isiru ħafna affarijiet mhux biss laqat, isiru ministeru tat-tfal, isiru ministeru taż-żgħażagħ, isir it-talb, isir il-lezzjonijiet, isiru l-Bible colleges, isiru l-counseling, isiru ħafna xogħlijiet. Qed tifhmu? Hallelujah, praise God. Mela, fil-ktib ta' l-ewwel Samuel, amen, thank you Jesus, l-ewwel Samuel, kapitlu 30. L-ewwel Samuel 30, vers 23. Isma' huwa interessanti. Diġà billi fl-ispirtu tiegħi il-bolej kon darba rajta u smajt fuqha snin ilu kon għadni ngħix l-Amerika. Mara xejn l-iskrittura saħwa. Ħanaqra minn vers 24. U min se jisma' minnkom b'ħaġa bħal din? Mela, sem wieħed jieħdu sew dak li niżlu għal ġlied u sew dawk li għadu jassu maħwa jiġna. Ismawni aħwa. Meta inti, per eżempju, fl-isptar, għandek tobba ta' tfal. Għandek tobba li jaħdmu ma' dawk li jweldu tfal. Bada dak it-tobba, dawk li jaħdmu ma' l-adulti. Titfaxil dak li jaħdem ma' l-adulti, ma' dak li jwellet l it-tfal. Mux bil-forsa x'mandux kapaċità, imma ma jħox il-sejħa tiegħu. Hija hemm. Qed tifhmu? Jekk inti pereżempju bniedem dejjem jiddilja ma' adulti, titfgħu ma' tfal, qabel it-tfal jifgaħħomlok mhux kapaċi jiddilja ma' tfal. Qed tifhmu? Jekk bniedem li jaħdem ma' tfal, titfgħu jinnaf mal-babies u titfgħu mal-adulti, qabel jifrustra ruħu mal-babies. Allura kulħadd fuq xogħlu. Imma l-iskrittura x'qed tgħid li hemm nies fis-saltna li jiġu mibgħuta imbagħad il-Bibja taf xi tgħid? Dan kien ħsieb erf li Alla tal-il David u mbagħad ara xejn minn vers 24 minn 25. U minn dakinhar il-qudiem din għamilha liġi u drawwa l-Iżrael sal-lum. Xi tfisser? Li hemm nies li huma fid-dar u jieħdu ħsieb il-priża. Taf li intom il-priża? Tam ġejtu maqbuda mid-dinja. U ġejtu fid-dar tal-mulej. Mela hemm bżonn nies fid-dar tal-mulej. Discipleship, tikkuntattjhom, tinkoraġġihom. Hemm nies li jmorru fit-toroq. Hemm nies li jmorru jevanġelizzawhom. Hemm nies li jfittxu n-nies u jiġru wara n-naġa mitlufa. Kulħadd għandu ministeru x'imkien. U daw il-ministeri kollha jridu jaħdmu 8 feet. Alleluja, grazzi Ġesu. Bħal l-armata. Inti fl-armata, per esempio, jekk intom taqraw dal-kapitlu kollu, kienet armata l-armata tal-mulej. Kien hemm armata li marru jiġġieldu u kien hemm armata li baqgħet lura. Dak li baqgħet lura għadet tieħu ħsieb. Il dawk il-priża, il-proprjetà dawk li marru jiġġieldu. Qed tifhmu fil-battalja. Halleluja. Hemm doni naturali u hemm doni spiritwali. Hemm sejħiet naturali u hemm sejħiet spiritwali. Kollha għamilhom taqdil il-mulej. U jisimgħu naħwa. Dak li inti tagħmel għamlu għall-mulej, ta? U amen doppju. Ħanilkom għaliex. Number 1, jekk inti ilek fil-mulej, żgur xi waħda xi darba oħra doqta di. Tistennix
il-prosit. Tistennijiex. Għamela biss għal-mulej. Għax inti mux ħajkun l-ewwel darba u jekk ma ġarrabtix di nassigurak li kemm ħaddum Kristjan ħaġġarraba. Ma xi ħadd li tagħmel il-ġid ipattijulek bid-deni. U jekk inti tuħu għalik fuq għadik, u jekk inti dit fixklek, hemmhekk qalet jgħidlek mela int għaliex fixkilt, minn għalih għamilta. Għaliex offendejtu ruħek, minn int għalih għamilta dik. Għamela għal-mulej. U jiġri x'jiġri, ir-reaction ta' dak li jkun li inti tkun għamilt il-ġid magħhom, ma titilfux għax inti għamiltu għal Alla. Amen, halleluja. Grazzi Ġesu. Gloria lilek Missi Qaddis. Naqraw fl-imkien. Il-ktib ta' Efesin kapitlu 4 malajr. Come on, aħwa. Efesin 4, qed tifhmu xi ħaġa? Amen. Thank you, Jesus. Jiena jalla kollha tevangelizzaw. Jalla kollha tiġu tnatfu. Jalla kollha jien naf għandkom id-don tal-ospitalità. Efesin kapitlu 4. Però mhux kulħadd, inti hawn nies li jħobbu jmorru jitolbu man nies, imma mbagħad ara ma tmurx tgħidli iġġib li xi ħadd id-dar. U mbagħad hawn nies li dex kemm jieħdu pjaċir iġibu n-nies id-dar. L-iskrittura tgħidlek fir-Rumani kapitlu 12 hemm nies li għandhom don tal-ospitalità. Mela la jeżisti don tal-ospitalità, jeżisti wkoll dak li ma jħobbux in-nies imorru id-dar tagħhom. Bis-serjetà? Issa mhux qed ngħidlek li inti bil-forsi tkollok don, inti tista' tagħmel karità. Sewwa u forsi xi kultant min m'għandux don, il-karità jagħmilha xorta. Imma jagħmilha b'sagrifiċċju iktar għax mhux il-ħaġa li nħobb jien. Tifhem? Inti għandek nies. Idħol jisek untefa, no problem, welcome home. Mi kaza tu kaza. Mbagħad għandek nies, ara ma tolqotlix dak il-vażun, ara ma tolqotlix dik il-mejda. Issa, tajjeb u ħażin dak huwa argument ieħor. Il-kustjoni mhux kulħadd għandu l-istess don. Amen, halleluja. Amen. Mela, Efesin kapitlu 4, vers 4. Vers 1. Inħaġġiġkom jien il-proġunier tal-mulej biex timxu sewwa skont is-sejħa li biha kontum sejħin. X'inhi bis-sejħa li inti kont imsejħa, kulħadd huwa msejjaħ differenti. Amen. Bil-umiltà kollha, bil-ħlewwa u bis-sabar taħblu tħobbu lil xulxin. Taħblu tħobbu lil xulxin. Ħabirkom biex iżommu spiritu wieħed. Bir-rabta taslim ġisem wieħed u ruħ waħda u l-istess kif kontum sejħa għal tama waħda. Mulej wieħed fidi waħda ma' mudija waħda. Alla wieħed u missier ta' kulħadd li jufu kulħadd b'kulħadd u f'kulħadd. Lil kull wieħed minna Alla tagħna l-grazzja. Lil kull wieħed minna Alla tagħna l-grazzja skont il-qis tad-don ta' Kristu. Kull wieħed Alla taħ don differenti. U għalhekk li tajt l-iskrittura tala fil-ħoli jassar l-sira u ta' doni li bnen min. Tela, xie tfisser dan għar li u nizel u kol fl-inħawi tal-aktar tisfel tal-art. Dak li nizel huwa dak li tala fuq ismewit kolla biex jimla kollox huwa dak li tal il-ġuħut li ikunu appost li il-ġuħut, mux il-kulħat. L-ġuħut profeti, il-ġuħut mux il-kulħat. L-ġuħut evangelisti, il-ġuħut. Sara, kolla jisaw evangelizzaw, Iva. Pawlu l-Timotu ċqallu, inti pastor, imma għamel xogħol ta' evangelist. Jinnaf, inti m'għandekx id-don tal-ospitalità, imma xi kultant kun ospitabbli. Forsi inti ma tħobbx tnaddaf u tiġi tnaddaf, imma xi kultant tagħmel sagrifiċċju, mur naddaf. Forsi inti ma tħobbx toqgħod fuq il-kameras, mhix is-sejħa tiegħek, imma għamilha bħala sagrifiċċju, għamilha xorta għall-mulej. Amen. Amen, halleluja. Ħafna minn nies fl-esperjenza tiegħi jiena 25 sena Kristjan. Ishom jistennew sakemm ittihom il-pulptu biex jiskopru id-don tagħhom. Darba kien hemm moħħ u well-meaning u nħobba, mhux qiegħed hawnhekk għax kieku tkun taf li qed ngħid għalija. Meta darba tila iknes waħda tara ċek jogħġbok qalt li that's not my calling. You don't need the calling to sweep the floor. Qed tifhmu? Rajta bad. That was bad. Bad għalix, għax inti b'emżon ikollok calling u inti li taqdi. Dak huwa l-calling tiegħek fl-aħħar mal-aħħar to serve. We serve. And sometimes we serve not because it's our calling,
Because we love God. And we love each other. ġveri, le, inti ħassibu l-calling tijak. Mara ma taħsibx li inti, għax inti ħassib il-calling tijak, Alla kif titwiled meġiet jitfaq fil-calling tijak, ta' Meta jiena knejjes knist, mux l-ewwel darba fej, immur niknes jagħmel hoovering kom għamilta. U ma kellix problema nagħmilha. Ma kellix problema. Aw min dak huwa l-ġob tiegħu. Ma għamilta. U grazzi mole għalihom jak in-nies, għax kieku inti tiġi f'maqjel, ma tiġix post sabiħ u nadif. Amen. Halleluja. Hemm nies hemm meta jiena qdejt fuq il-choir għalkemm kont inħobb inkanta, ma kienx il-main calling tiegħi li nkun fuq il-choir. Kont piċir nagħmilha ma Meta jena kont għamil xogħol naħdem maż-żgħażagħ, ħadd piċir, ma kienx il-main calling tiegħi. Għad tifhem? Ma allur inti sakemm isek issib il-main calling tiegħek. U jgħaddi ħafna żmien ta' mhux xi ġimgħa jew xahar. Għaqdi. Iktar ma taf, iktar Alla jista' jużak. Iktar minti tagħti wisal il-mulej, iktar Alla jużak. Jiena taf x'ngħidlek, epa, kun miftuħ, għidlu mulej jużani, fejn tridi mulej. U ħa ngħidilkom, there's a toilet ministry. Bisseta. Tejli pass inti ġa nadaf toilet iva. U anka tal-fellowship. Iva. Qed ngħidha biex niftaħar? Le, ma kellix problema. Ħanejlek that's where you get tested. Mela le? What's the big deal? Ġi Ġesu jaqdi inadda fil-ħmeġ tagħna. Amen. Lil xi wħud rajja u lil xi wħud mal-min. Mela jekk daw il-ministeri, daw is-sejħiet jaħdmu kollha flimkien, hekk jitrawmu l-qaddisina x-xogħol tal-ħidma tagħhom għall-bini tal-ġisem ta' Kristu. Sakemm aħna l-koll naslu biex insiru ħaġa waħda fil-vidi. Isimgħuni meta daw l-opri, daw id-doni, sejħiet, amministrazzjonijiet jaħdmu flimkien, taf x'qed nagħmlu qed nibnu u qed nimmaturaw il-ġisem ta' Kristu. Jekk alla jrid, darba jiena tmorru tisimgħuha fuq il-website nationsforchrist.org għandi xi audio messages tista' tmorru tisimgħuhom. Waħda mill-messaġġ li kont ippritkajt ħafna snin ilu nerġa' nippritkah għax hawnhekk qatt ma ppritkajtu, id-differenza bejn tkun parti mill-ġisem ta' Kristu u parti mill-arusa. U ħantikom naqa' sneak preview. Ġesu ħajaħta fil-arusa ta' U biex nkom ideja tgħid li ma fejn qegħdi fil-Bibja di. Mura qara 25 Mattew. Ħajaħtaf. Mhux dawk li jsejħu just Christians jridu jkunu bride material. U l-bride tibda bil-itmir rasa. Il-Knisja mhux dak li ridin mulej, ma dak li ridint. U kull test li jiġik, Alla tjarbillek qalbek. Amen, naħwa? Halleluja. U inti tissoperaħ. Jina u inti rridu nissoperaħ. Amen, grazzi Ġesu. Halleluja. Ħanaqralkom passaġġ u nispiċċaw. Tuni 5 minuti oħra u nispiċċaw, nitolbu. Give me some soft music, please. Jon kalla brada tista' tiġi fuq il-keyboard, please. Mela, morru il-ktib ta' Romani 12. Isma' wadaw, dawn huma issa, dawk huma doni spiritwali li semmejna l-ewwel, issa hawnhekk ħajsejħu doni xi wħud minnhom għalkemm huma spiritwali wkoll, imma iktar naturali, isimgħuha. Romani kapitlu 12 minn vers 3. Jiena ngħidilkom il-koll bis-saħħa tal-grazzja li tani Alla, tippretendux li intom xi ħaġa aktar milli intom kif għandu jkun. Iżda kull wieħed minnkom iżomm ruħu tal-li hu skont il-qies tal-fidi li ta' Alla. Bħal maħna għandna ħafna membri f'ġisem wieħed, iżda mhux il-membri kollha għandhom l-istess xogħol. Mhux il-membri kollha għandhom l-istess xogħol. Ma issa mhux dilka. Work. Operation. Hekk aħna ġisem wieħed fi Kristu u kull wieħed minna membru tal-ieħor. Aħna għandna doni, issa doni. Skont il-grazzja tal-Alla li tagħna. Jekk għandna don tal-profezija, ħanħadmuh skont il-qies tal-fidi. Jekk għandna don tal-ministeru li naqdu, mhux id-don tal-fejqan, ħafna jridu id-don tal-fejqan, pareġ għadja Alla kollha kolkom. Imma sarfi da don li isservi.
ħanservu. Min għandu d-don ta' talim, jekk inti mhux li inti tkun taf il-Bibja ta' jew tkun tħobbi taqra l-Bibja, jrid ikollok don li tgħallem. Aw min, mhux bil-fors għax iħobb il-Bibja għandu don ta' talim. La bħal meta jiena kont ballerin. Meta jiena kont ballerin, tiġix tgħid li mor tgħallem il-balletta. Ġieli għamilta biex indaħħal ġelli tal-flus. Iva. Imma kien jgħidu li inti ħad tiftaħ skola tal-balle, le ta' m'għandix nħożek is-sejħa li għandi niftaħ skola tal-balle. Jgħidu li l-għallu tiftaħ skola tal-balle, inti kont professional balle, kont l-Amerika, kemm ikollok studenti? Ma rridhomx. Ma kellix dik il-ħajra. Iġifieri ma jfissirx għax inti taf il-balle, bil-forsi msejjaħ biex tkun teacher tal-balle. Ma jfissirx għax inti taf Italjan, inti teacher bil-forsi tallem Italjan. Qed tifhmu differenza? Halleluja. Praise God. ħajallem min għandu dak id-don. Min id-don ta' tħeġġiġ inkoraġġi aħwa, issa suppost aħna nħeġġu li xulxin. Ħares il dak taħdek jgħidu ħeġġeġ il-aħwa. Ħeġġeġ il-ħutek fi Kristu. Imma mhux kulħadd għandu d-don ta' tħeġġiġ. Għandi jiena aħwa hawnhekk hawn minnkom hawn id-don tagħkom huwa you are an encourager. Issa should we encourage each other? Definitely. But some people do it naturally. They are an encourager. Għammel ma nafx kux jgħatu jgħad manna, ma tejrux intom il-dawk li għandkom id-donu mux għansammikom. Imma per esempio Kurt, ma nafx kux jgħataw. Kurt is a walking encourager. Ma tamiex minnu ta' fuq miegħu li ma jgħidlek xi ħaġa li tinkoraġġik. Amen, vera? Issa, x'għandu Kurt? Għandu doni oħrajn. Imma, u inti jista' jkollok id-don tal-inkoraġġiment, jekk m'għandekx id-don xorta inkoraġġi, imma xi doni oħra għandek. Użaħ glorja talla u użaħ taħdem u tħadnu b'armonija mad-doni l-oħrajn. Amen. Halleluja. Jekk xi darba tħossok dawn, ċempel il-Kert. Bissa jgħidilkom, call an encourager. Amen. Jekk tħossok qab ħafna, ċempel il-ħaddieħor biex jġibek dawn iktar. Min għandu d-don ta' tħaġġiġ, min iħaġġeġ, min id-don ta' tqassim, sanati, mux kolħat aħna suppost inqas, mux kolħat suppost jagħti. Ma għaw min don, għaw min iħobb jagħti, they love to give, they are called givers in the kingdom. Issa, should we all give? Definitely. Imma some people have that as a gift, u ma don fihom, they're givers. Tafu xi ħadd fis-saltna talla li huma you know that they're givers. Amen, thank God for them. Amen, li għed minnom importanti liktar? Kolla importanti, jek naħdmu id-fit. Halleluja. Amen. U min qassam ħajati bidejh miftuħa. Min għandu l-autorità fuq l-oħrajn, bħal pastor, ħajmexxi bil-ħerqa. Jina dak li nagħmel sagrifiċi, imma nagħmlu minn qalbi. I love it. Iva, I love it. Thank God, bil-grazzja talla, ta' Ġifieri, u Alla ma sforzanix biex nagħmel dak li nagħmel illum, ma sforzanix. Il-mara tiegħi lil-ġimgħa qalt li ħanekkwota l-mara tiegħi. Qalt li nammirak, qalt li għadnaddu minn dan iż-żminijiet u xorta jum wara jum, speċjalment daw il-ġimgħa l-oħra u il-ġimgħa 4 services wara xi qalt li tipprepara kelma għal kull service. For me, it's not a burden. It's not a burden. I love it. Pastor, ma ċempirtlekx ta' biex ma noqgħodx intaqlek? No, it's the opposite. I am not burdened jekk iċċempilli. Min qalek li huwa burden għalija? Min qalek li qed tittaqalni? Min qalek li qed tiddejjaqni xi ċempilli? Issa ovvjament jekk ċempilli x'nofs il-lejl u tgħid li għandek xi kelma għall-mulej mill-mulej għalija ngħidlek iva, go to bed and sleep. Sewwa? Darba kelli xi ħadd. Kont għadni nħalli telefon Michelle dak iż-żmien. Sewwa u qalt li pastor, do you have a word? Għandek xi kelma mill-mulej għalija? Tila sister, go to sleep. Telefon. All right, ġifieri, imma jekk inti dejli isma' pastor itlob għalija, mhix qed idejjaqni. Isma' pastor għandi bżonn parir. Isma' skużani qed indejjaq ta'. Taf kemm jgħidu li di? Min tgħix iddejjaqni. Kawa minnkom jekk iddejjaqni tieni ngħidlek. All right, mela ċempillis, ċempel u jkollu bżonn ċejjir. Jekk iddejjaqni ngħidlek.
Amen. Halleluja. Grazzi Ġesu. U minn għandu l-opri tal-ħnina, ħajamel ħnina u da jagħmlu bil-ferħ. U kol ma nagħmlu l-iskrittura Kolossin kapitlu 3 vers 17 tgħidlek kull ma tagħmlu fil-fom, bil-kliem u bl-emil għamluh għal l-Missir għadu grazzja lilu f'isem Ġesu Kristu. Amen. Dan huwa x-xogħol li Alla jrid. U dan ħajżomna maqudin b'saħħitna m'għandekx tejra l-Ministeru ta' ħadd, anzi ringrazzja lill-Ministeru ta' ħuk li qed jaqdi l-Knisja. Forsi ċertu ministeru inti mhux qed tarah int. Jiġifieri ma nassumux għax inti brader ma taraħx jaqdi ċertu ministeru ma jfissirx mod jagħmel xejn. Jew sister mhux qed taqdi ċertu ma jfissirx mod tagħmel xejn. Amen. Hemm ministeri li jidhru u hemm ministeri huma aktar ma tantx jidhru. Hemm ministeru huwa viżibbli ħafna, bħal tiegħi huwa viżibbli hu. Hemm ministeri, pereżempju, intom ħafna minnkom ma tarawhomx, dawk li jiġu jnatfu ħafna minnkom ma tarawhomx. Kif jisir naddif hawnhekk? Ma jiġux l-anġli natfu ħi, nies jiġu. Amen. Nqumu bil-wifqa. Grazzi mulej. Amen, halleluja. Ejna ringrazzjaw il-mulej, grazzi Ġesu, għadis ringrazzjawk tal-kelma tiegħek il-lejla, grazzi mulej li kull ministeru, kull treġija, kull amministrazzjoni, kull don, mulej għadis u kull sejħa jgħadmu fl-imkien għad kabbir tal-ġisem ta' Kristu u għal-glorifikazzjoni tismek mulej għadis. Grazzi mulej għadis li inti tuża kull wieħed minna. Mulej kull wieħed minna mulej fil-ġisem ta' Kristu huwa prezzjuż u għandu valur f'għajnejk mulej għadis. Uża mulej kull membru hawnhekk. U kompli saħħaħ il-Knisja tiegħek mulej. Natu glorja u tifħidak li inti tagħmel fostna mulej għadis u brek il-dawk kollha jaraw dal-messaġġ f'isem Ġesu Kristu. Jekk inti llum qiegħed taw il-lejla ħanatikom opportunità nafx hekk hawnx ġodda, hawn xi ħadd il-lejla tgħid li pastor jiena nixtieq nagħti ħajti lil Ġesu u nixtieq nibda relazzjoni ħajja ma' Ġesu Kristu. Hawn xi ħadd minnkom il-lejla tgħid li pastor jiena nixtieq nagħti ħajti lil Ġesu. Olli dejk, hawn xi ħadd il-lejla l-ewwel darba tixtieq tagħti ħajtek lil Kristu. Olli dejk, praise God, glorja lilek mulej qaddis. Min iktar hawn xi ħadd ieħor jixtieq jagħti ħajtu lil Ġesu. Glorja l-mulej. Ejd it-talba warajja minn qalbek poġġidek, daw kollha li ħadd itolbu miegħi it-talba, jekk intom li intom fuq YouTube jew Facebook u dan il-messaġġ birkek inkoraġġik qed jibnik, ħalleluja Ġesu jħobbok, Ġesu mitalik, Ġesu ġie fuq din id-dinja u sar bniedem bħalna u milja lilu nnifsu biex inti tissir tafu u jsir laf lilek. Għalqu għajnejkom u għajdi talba minn qalbek warajja. U fissira minn qalbek, ejda minn qalbek. U l-mulej ħajsimek. Missi qaddis. Grazzi ta' brek Ġesu. Grazzi li inti ġejt mis-sema mulej. Sirt bniedem u għammart fostna. Inti umiljajt li l-ek nifsek mulej u ċekkint. U sirt għaddej anka għaddej sas-salib. Abba missir, nitolbok aħfilli d-nubiet il-lum u aħsilni bid-dem prezzjuż tijak. Ġesu, jina midneb, jina dnibt kontra tijak. Nitolbok aħfilli. Mulej naddafni minn kull dnub u minn kull ħazen. U għejja u għammar f'qalbi. Salvani mulej, imlini bil-prezenza tijak, imlini bil-Spiritu Santu. Grazzi mulej għaddis li inti smajtni. Illum niddikjara li Ġesu was-sit u s-salvatur ta' ħajti. Lilek mulej nixtieq noġob kull ħajti kollha. Grazzi li smajtni, grazzi li salvajtni u llum ismi ġie miktub fil-ktib tal-ħajja. Nagħti glorja u tifħir f'isem Ġesu Kristu. Amen. Jekk inti għeddik it-talba minn qalbek, jekk inti għeddik it-talba minn qalbek, illum inti salvat. Ismek ġie miktub fil-ktib tal-ħajja, illum dnubitek huma kollha maħfura, kollha. U llum inti twelid minn ġdid, illum inti ta' Ġesu. Pija, kompli s-saħħa ħaqra l-kelma tal-Alla, itlob kellem il-mulej minn qalbek u ringrazzjah u għejja u xxirek mal-aħwa. Ħalli ta' kompli twettaq il-pjan tal-Alla f'ħajtek l-mulej għandu għalik u ta' di glorja l-ismu. Pija, Facebook, YouTube u televizjoni. God bless you. Narakom il-service jimiss. God bless you. Ciao, ciao. Hallelujah. Glorja l-mulej għatu ċabċiba kbira.